Ix-xogħol tal-qwiebel fl-isptar Mater Dei ma jaqafx mal-mument meta l-om teħles u twellet it-tarbija. Il-ġranet wara wkoll ikunu impenjattivi għal qwiebel fil-klinika tal-breastfeeding li jgwidaw lill-ommijiet fil-proċess tant kruċjali ta' treddieħ. Quddiem l-isptar Mater Dei One News tkellem mal-qabla Pauline Fenek li għandha aktar minn 30 sena ta' esperjenza f'dan il-qasam li spjegat x'jiġri mal-mument li l-om ikollha it-tarbija. Kull om li ikolla l-baby Mater Dei ħajkolla appuntament biex iġib il-baby il-breastfeeding clinic. Hemmhekk aħna nkunu nistgħu niżnuh, nagħmlu ċertu measurements, naraw kif sejra l-om bil-baby fid-dar għax ħafna drabi speċjalment fl-ewwel baby ikun hemm naqra sfidi u challenges ta' kif tadatta. Nsaqsu dal-mistoqsijiet kif sejjer, kif il-baby qed jixrob u ħalli nkunu nistgħu nigwidawha. Il-pis tat-tarbija huwa kruċjali u għalhekk f'dawn is-sessjonijiet fil-klinika il-qwiebel jiżguraw li t-trabi jkunu qed jixorbu l-ammont tajjeb ta' ħalib kemm jekk huwa naturali tal-om u anke tat-trabb. Ħafna drabi aħna nibqgħu niffollowjawhom sakemm iġibu l-weight ta' twelid għax huwa normali li baby fit-twelid ħajonqos mill-weight. Imma jisu sa 15 jerġa' jġib il-pis tiegħu ta' twelid u jekk naraw li kollox sew ma jkollhomx għalfejn jerġgħu jiġu. Imma ġieli jkollna tfal jew ommijiet li jaraw il-bżonn li jibqgħu jiġu biex iserħu rashom li kollox sew. Il-qabla tkellmet ukoll dwar l-isfidi ewlenin li t-trabi u l-ommijiet jaffaċċjaw f'dawn iż-żminijiet delikati. Is-sfidi jkunu varji kemm fil-baby u kemm fl-om. Ġieli jkollna baby idhom ħafna biex jitgħallem jixrob sew. U jkollna sfidi oħrajn min-naħa tal-om. Ma tkunx tista' tredda u tisew, ma tistax issib isa kif x'għandha tagħmel. Ġieli jkollna tfal ikunu naqra reqdin, idumu ma jkunux iridu jqumu biex jixorbu, ġifieri jkun hemm dawn l-isfidi tal-bidu li aħna nkunu nistgħu ninnutawhom għax aħna wara li niżnuhom nkunu nistgħu nosservaw il-baby kif qed jixrob.